Il-test tat-8 Appostli jiskrija mill-espressjoni sabiħa. L-istess ħin il-Knisja kienet titlob lil-għadha l-Ewropea. Aħna wkoll nixtiequ nagħmlu biex nolqtu dimana l-Lampa għal għadwien għal dak li nitolbuh. Dan ix-xahar qarib ejjew nagħmlu mal-Lampa insejna lill-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija u Marta nitlu għat-8 ta' Ġunju. Il-Lampa reali mix-xena tfakkar il-komuni tal-għala li aħna ġejna msemmijin ukoll għal-kmiem tal-pandemija u b'mod partikolari għall-intenzjoni tal-lum tal-Papa Franġisku fil-fatt il-Papa li titlobna biex nitolbu għall-għala li nġaqdu il-virus u għall-għala. Nitolbuhom biex jisqu tal-Sanktuarju u jistiednu l-Papa jistgħux ikunu preżenti biex juru tal-Jum u jurina għal-għana fil-qalbi tiegħu fil-postijiet tax-xogħol u l-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. Nitolbu flimkien taħt il-ħarsien dien Kristjanu u Quddiesa tal-14 il-Qudiem nagħmlu l-effettiċijietna u hemm nistaqejjin kull tiġri u Verġni glorjuża Quddiema.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Grazzja lilkom u slim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Illum ħeġġitkom biex ninaqdu ma' Don Andrew, s-saċerdot il-ġdid li għadu kemm ġie ordnat propju nhar il-ġimgħa li għaddiet. Ejjew ninaqdu miegħu biex nirringrazzjaw għalhekk ġie dalgħodu f'dan is-santwarju ta' Pinu biex jirringrazzja l-Madonna tal-li gwidatu f'din il-mixja u fl-istess ħin qed ipoġġi s-saċerdozju tiegħu taħt il-ħarsa materna tagħha. Kejjew nitolbu għalih kif ukoll għal aktar vokazzjonijiet propju il-lejla stess jerġa' jirritorna lejn Ruma biex ikompli jaħdem f'parroċċa ġewwa Ruma u ikompli bl-istudji tiegħu. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-għemil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfridna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Llum il-Knisja tiċċelebra il-festa ta' Żewġ Apostli San Filippu u San Ġakbu u allura jew flimkien irroddu ħalli l-Alla u nfaħruh fil-waqt li ngħidu glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħaj għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina, inti tneħħid nubiet tad-dinja il-qat talb tagħna, inti li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek Quddies, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa se nofruh għal Ruħ Ġolina, Giuseppe u Edmond Buġejja. Nitolbu. O Alla, inti mlina bil-ferħ f'din il-festa li nagħmlu ta' kull sena f'ġieħ l-Apostli San Filippu u San Ġakbu. Bit-talb tagħhom għatina li nissieħbu ma' ibnek fil-passjoni u l-qawmin tiegħu mill-imwiet biex ikun jistħoqilna narawk wiċċ imwiċċ għal dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelju li ħabbartilkom li intom iltqajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvati. Bil-kelma li jien ħabbartilkom jekk qegħdin iżommuha u jekk il-fidi tagħkom ma kinitx għal xejn. Qabel xejn, jien għallimtkom dak li tallimt jien. Jiġifieri li Kristu miet minħabba fid-dnubietna, skont l-Iskrittura, difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum, skont l-Iskrittura. U der lil-Kefa, imbagħad l-12. Der imbagħad lill-aktar minn 500 taħwa dixxipli flimkien.
ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum. Xi wħud minnhom raqdu. Der imbagħad lil Ġakbu u wara lill-Apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll. Wara kulħadd qisni twelid barra żmien. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Għas-salmi responsorjali nwieġbu mal-art kollha jasal leħinhom ngħidu. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ismewiet ixandu l-glorja ta' Alla. Emili deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar. Lejl lill-ieħor iwassal it-tarif ngħidu. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem. Ma hemmx leħen li ma jistemax. Mal-art kollha jasal leħenhom. Mad-dinja kollha jinxteret kliemhom. Ngħidu. Mal-art kollha jasal leħenhom. Il-mubwif għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Il-mulej jgħid, jiena u it-triq, is-sewwa u l-ħajja. Filippu, min ra lili, ra lill-missier ukoll. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Tumas, jien huwa t-triq, is-sewwa u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux bija. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qudiem tarfuh u rajtuh. Qallu Filippu, mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġbu, ili daqshekk magħkom u int Filippu għadek ma raftnix. Min ra lili ra lill-missier ukoll. Kif tasal int li tgħid urin il-missier? Ma temminx li jien fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux mir-rajja. Iżda l-missier li għammar fija qed iwettaq l-emil. Emnuni, jien fil-missier u l-missier fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnu minħabba fl-emil stess. Tassew ngħidilkom. Min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-op li qed nagħmel jien u akbar minnhom qed jagħmel għax jiena sejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jien nagħmilha biex il-missier ikun imsebbaħ f'ibnu. Iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Ħsieb żgħir f'din il-festa ta' dawn iż-żewġ apostli. Kif qedtilkom il-Knisja llum qed tiċċelebra l-festa ta' dawn iż-żewġ apostli Ġakbu u Filippu. Din tal-lum hija okkażjoni għalina biex nerġgħu nġeddu l-fidi tagħna li ġejja mill-apostli. Fil-fatt dawn it-tnejn jistednuna biex narfu u nirriflettu fuq il-verità tal-fidi tagħna. Jeħtieġ li narfuhom bħala l-aħwa tagħna, insara li twemmin tagħhom wassalhom biex jisfidaw il-mentalità tad-dinja. Aħna llum mistiedna biex nippruvaw nitalmu minnhom, nippruvaw nixbħuhom fil-ħeġġa tagħhom. Filippu huwa dak il-bniedem li jikkonfronta smajnieh fl-Evanġelju, huwa dak li jsaqsi lil Ġesu. U fid-dawl ta' dan nixtieq impoġġi din id-domanda r-riflessjoni tagħna. Aħna fil-ħajja tal-fidi tagħna nistaqsuh lil Ġesu nkellmuh, jew nkella l-ħajja tal-fidi tagħna hija waħda passiva, ngħid tas-soltu u daqshekk.
Ġakbu min-naħa l-oħra l-Isqof ta' Ġerusalemm, awtur ta' xi jittri u magħruf fil-komunità tiegħu bħala dak li jżomm dik it-tradizzjoni mal-lut. Kif nistgħu naraw huma persuni totalment differenti, però permezz tal-esperjenza li jgħixu tal-fidi tagħhom ingħaqdu, saru waħwa, għax kienu kapaċi jelbu d-diffikultajiet li magħhom iltaqgħu tant li bes l-aħmar illum, tant li offrew ħajjithom għal Ġesu, għax Ġesu kien fiċ-ċentru ta' ħajjithom. U allura Ġesu fil-ħajja tiegħek bħalissa f'dan il-mument fejn jinsab? Kun infaħħar Ġesu Kristu. Inresqu quddiem Alla l-missier dawn it-talbiet tagħna fiduċjużi li kull ma nitolbu f'isem Ibnu Ġesu u jagħtihulna. Ngħidu għalhekk ismana missier bibnek il-għażiż. Għall-Knisja li tinsab fl-art imqazza biex fid-diversità tar-riti tkun sinjal ta' għaqda u mħabba nitolbu. Bibnek il-għażiż. Għal paċi fil-belt ta' Ġerusalemm li tagħha San Ġakbu l-ewwel Isqof biex nissel kelma ta' fiduċja bejn l-Iżraeljani u l-Palestinjani mibnija fuq id-dialogu u rispett lejn xulxin nitolbu ismana missier bibnek il-għażiż. Għalina biex bħalma għamel San Filippu li ressa lil San Bartolmew lejn Ġesu naħdmu biex ħafna oħrajn jiltaqgħu mal-mulej u l-Evanġelju tiegħu nitolbu smana missier bibnek il-għażiż. Dalodu fit-talba li għamilna ħadna u tlabna bl-intenzjoni tal-Papa li talab għal dawk li huma mulquta mill-virus u dak li huma morda. Dan il-post huwa santwarju huwa l-post tal-serħan fejn ħafna morda jirrikorru lil Madonna ta' Pinu biex tgħinhom. Niftakru fihom. Illum marru mod partikolari nixtieq nitlob għal persuna għalhom li tinsab l-isptar biex il-mulej jgħinlilha lill-familjari tagħha u lil dawk kollha li dejn idewwuha magħhom ukoll inżommu f'moħħna u f'qalbna il-frontliners kollha f'dal żmien ta' pandemija żgur li għaddej minn mumenti diffiċli biex il-Madonna ta' Pinu li sserraħ ħafna tant u tant nies f'dan il-post ittihom ukoll il-qawwa u l-kuraġġ biex jagħmlu xogħolhom u sserraħhom ukoll fi mumenti ta' dwejja u taqtih ta' qalb, nitolbu, ismana missier bibnek il-għażiż. F'mument ta' skiet inresqu l-mulej it-talbiet tagħna. O Alla, aħna nagħtu ġieħ illum lill-Apostli Filippu u Ġakbu nitolbuk li bħalhom aħna wkoll nissieħbu ma' ibnek fil-misteru tal-passjoni u l-mewt tiegħu biex ikollna sehem fil-glorja tal-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Siedna. Amen.
Itolbu ħuti biex sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti li din nagħmlulek fil-festa tal-Apostli San Filippu u San Ġakbu u għamel li r-rabta tagħna miegħek tkun safja u bla teba bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l fuq, niżuk ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem, ma tħallix weħeda l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarrisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala raja f'ismek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-inu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata għalina biex mir-rajh ibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal kalċi, reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, xandru bil-ferħ għawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li jieħdu sem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha tiegħek
li jiexu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-Vanġelu li smajna Ġesu għalinna li l-missieru għamana x'il-missieru għafieħ. Aħna l-kol nistgħu nsejħu missierujiet għax aħna l-kol aħwa bl-istess mamudija li rċevejna. U allura f'din ċelebrazzjoni induru li dan il-missier tagħna nitolbuh bil-ħnina biex jaħfrilna d-nubietna u joffrilna l-ħobżna ta' kuljum fil-waqt li nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi sal-knatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la daħniex fit-tiġrij, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għet l-Apostli tijek, inħallilkom islim, natikom islim tijek. La tħarix len nubietna, iżda ħares len il-fidi tal-Knisja tijek. Għat jaslimu laqda li jintrit fija, int li teħx wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċ tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet ta' d-dinja, hen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħolix li tħol taħt is-safti, iżdejt l-iskelma waħda, u ruki tkun il-plej.
Nitolbu. Bid-doni Quddiesa li rċevejna, saffimu lejn il-għajnejn ta' ruħna biex mal-Apostli San Filippu u San Ġakbu naraw lilek fibnek u jkollna l-ħajja ta' dejjem. Bi Kristus Siedna. Nerġa' nfakkarkom fl-intenzjoni tal-Papa għal dan il-jum. Il-Papa qed iħeġġiġna biex tatul ix-xahar ta' Mejju nofru it-talb tagħna. Illum se jkun partikolarment għal dawk kollha li huma milquta mill-virus, għal dawk li mardu dejn il-pandemija f'dan il-mument. Din it-talba tagħna ta' matul il-ġurnata kollha imbagħad trid tinġabar fit-talba tagħna flimkien il-lejla. Nħeġġiġkom biex min jista' jiġi u jgħid ir-rużarju hawnhekk f'dan is-santwarju. Il-Papa qed iħeġġeġ biex l-insara jinġabru fis-santwarji tagħhom jitolbu il-Madonna għat-tmiem ta' din il-pandemija. Il-lejla ir-rużarju jkun fis-sitta u l-lejla s-santwarju li sejrin naqdu miegħu huwa s-santwarju ta' Ċestakova ġewwa il-Polonja. Santwarju tant għażiż għall-qalb mhux biss tal-poplu Pollak imma fuq kollox tal-Papa Giovanni Paolo II. Hekk inħeġġiġkom biex min ma jistax jingħaqad magħna fiżikament hawnhekk fis-santwarju jista' jsegwi dan ukoll fuq il-mezzi soċjali tad-djoċesi tagħna. Ngħidu flimkien issa dawn it-tliet avamarijiet skont l-intenzjoni tal-Papa kif ukoll impoġġu lil Father Andrew taħt il-mant matern tal-Madonna ta' Pino. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Manna, tobbalina mill-inbejn, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom u jħariskom Alla il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.